Fix-xitwa li ġejja l-Air Malta se tkun qed iżżid it-titjiriet anke jekk se tnaqqas ajruplan mill-flotta tagħha. Dan kien iddikjarat fi stqarrija li fiha kien spjegat li t-tmexxija tal-kumpanija ħadmet fuq pjan li se jara l-ajruplani jintużaw għal aktar sigħat. B'hekk l-4450 titjira li saru x-xitwa li għaddiet mhux se jonqsu u dak li fix-xitwa li għaddiet sar bit minn ajruplani issa se jsir b'7 fix-xitwa li ġejja. Il-kap eżekuttiv tal-Air Malta Filip Mikallef qal li l-għana ħari tal-Air Malta huwa li twettaq aktar binqas u żżid il-produttività tal-assi tagħha. Fost l-inizjattivi li qed jittieħdu biex dan ikun possibbli hemm iż-żieda ta' titjiriet bil-lejl, aktar manutenzjoni tal-ajruplani matul il-lejl, titjib fil-ħinijiet bejn titjira oħra u tibdil fil-ħinijiet ta' tluq tat-titjiriet. Mikallef spjega kif għall-Air Malta l-ajruplani huma fundamentali iżda riżorsa li tiswa ħafna flus. 12 l-ajruplan tal-Air Malta huma mikrija u kull kirja tiswa miljuni euro kull sena. Fl-aħħar ftit snin l-Air Malta kriet żewġ ajruplani lill-operaturi barranin biex tirkupra parti mill-ispejjeż ta' kiri tagħha.